Tenga giornata ora, se tri le nefs ne rifletti fu idea semplici, ista profonda. Xini dik li verament tamel dar? Dar hija ferm aktar minn sempliċi post, ista huma n-nies li sawruha. Ejja nħarsu lejn l-Ewropa. Hija xenarju ta' ħajjiet u esperjenzi differenti. Aħna differenti ħafna minn xuxin, iżda madankollu naqsmu ħafna bejnietna. Id-dar hija dwar l-apprezzament tal-eruq tagħna e kif tippreparana għal fejn sejrin. Hija grazzi għal darna li nistgħu niffaċċjaw il-futur b'fiduċja. Ma qudin flimkien billi naqsu d-distakk bejnietna aktar mill-li nkabruh. Dar li hija dwarna l-kol, in-nies. Fejn appoġġaw li xulxin it-tamitu l-ħolm tagħna u li nisguraw li kulħadd ikollu opportunità ġusta. Id-dar hija fejn kuljum jisvolġi mill-aktar ġrajiet żgħar il-ħajja ta' kuljum sa mill-akbar ħolm tagħna li jsawru l-istorja ta' ħajjitna. Iżżomm li kulħadd sigur fil-waqt li tagħmilna l-kol ħilsa. Id-dar hija fejn naqsmu l-problemi tagħna u fejn jinstab l-appoġġ. Bil-qalb tagħna, id-dar hija l-post fejn kull vuċi tgħod u fejn ħadd ma jitħallaj għalura. Ruma ma nbniċ f'ġurnata jekk tgħidx li jkun hemm xogħol kostanti iżda fl-aħħar ir-riżultat se jkun eċċellenti. L-Ewropa tirnexxi permezz tal-isforzi kollettivi, l-ispidi. U permezz tan-nies tagħha li jaħdmu flimkien kuljum. Fuq affarijiet kemm żgħar kif ukoll kbar. Dan għaliex fl-aħħar mill-aħħar l-Ewropa hija d-dar tagħna. Post ta' meraviglja, ħolm u armonija.